Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil irid jibda jieħu d-deċiżjonijiet bil-kejl stabbilit minnu stess qabel ikun jista' jibda jittieħed bis-serjetà u jitwemmen. Dan ħareġ minn konferenza tal-aħbarijiet l-erba' wara nofsinhar dwar l-iskema ta' dejn sigriet tal-Partit Nazzjonalista fid-dawl tal-aħħar żviluppi mill-Panama Papers. Indirizzata mill-kandidat għal kariga ta' deputat mexxejja l-affarijiet tal-partit Stefan Zrinzo Azzopardi u l-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis fil-konferenza ntqal kif l-esponenti fil-qalba tal-Partit Nazzjonalista u msemmija fil-Panama Papers qatt ma stqarrew l-interess tagħhom f'din il-ġurisdizzjoni. Żied li fl-aħħar ġimgħat kien hemm żewġ protesti u żewġ mozzjonijiet, iżda kollox baqa' mistur sakemm it-tnejn filgħaxija ħarġu fil-beraħ l-ismijiet ta' esponenti nazzjonalisti involuti fit-twaqqif ta' kumpaniji fil-Panama, pajjiż li skont Simon Busuttil jintuża biss għal skopijiet illeċiti sakemm dawn ma jinvolvux nies qrib tiegħu. F'dak il-każ Simon Busuttil iġġustifika l-aġir tagħhom waqt li ħareġ biċ-ċar li għall-gvern juża riga dritta waqt li għalih jawwiġa kif meħtieġ. Kif nista' nemmen il-Simon Busuttil li da żgur overnight ma rax jekk daw in-nies li semmew il-min kienu qed jirrappreżentaw għax jekk se tgħid li jisma' il-flus mhux tiegħu intermedjarju il-min kienu qed jirrappreżentaw. X'inhu l-flus? Minn fejn ġejjin dawk il-flus? Ta' min inti kont intermedjarju għaliex l-intermedjarju għandu l-obbligi wkoll. Fil-konferenza tqajjem ukoll il-fatt li l-esponenti nazzjonalisti msemmija fil-Panama Papers kienu jokkupaw ir-rwol importanti fil-pajjiż, maħtura minn gvern li għal kwart ta' seklu evita li jdaħħal il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Iżda għar minn hekk intqal li fl-ewwel ċans li kellu biex jimplementa kliemu dwar il-korrettezza politika ħareġ bi skema ta' ħabi li tostor l-ismijiet ta' min qed jiffinanzja lil Partit Nazzjonalista waqt li jipprova joħroġ mill-kriżi finanzjarja li fnietu. Fid-dawl ta' dan kollu, Zrinzo Azzopardi u Zammit Lewis sfidaw lil Busuttil biex aktar minn qatt qabel issa jibda jippubblika l-ismijiet u jagħti garanziji li l-flus miġbura mhumiex ġejjin minn sorsi illeċiti.